B'ammont ta' daq tal-mużika minn mużiċisti internazzjonali tnejn filgħodu beda Ziguzajk, festival kulturali u artistiku l-udjenza ewlenija tiegħu huma it-tfal u l-adolescenti. Fuq medda ta' diversijiem it-tfal se jkunu jistgħu jgawdu t-talent ta' artisti Maltin u barranin, okkażjoni li għandha sservi wkoll biex tistimula l-kreattività tagħhom. Bħal dejjem jispikkaw it-teatru u l-mużika għalkemm l-attivitajiet li huma mifruxin mal-belt kapitali imorru lil hinn minn hekk. Tant li fid-dawl li l-ġimgħa d-dieħla pajjiżna se jilqa' laqgħa tal-kapijiet tal-pajjiżi tal-Commonwealth, din it-tema kienet integrata wkoll fil-programm ippreżentat. Fil-fatt it-tema ta' Ziguzajk ta' din is-sena hija bbażata fuq id-diversità kulturali. Kull forma ta' diversità fil-fatt qegħdin naħdmu fuq proġett mużikali minn mużiċisti minn pajjiżi mill-Commonwealth permezz organizzazzjoni jisimha WOMAD biex anke it-tfal anke fi proġetti li qed nagħmlu fl-iskejjel din il-ġimgħa huma stess jindunaw li il-mużika l-arti taqgħadna lkoll bħala poplu, bħala dinja waħda. Ziguzajk jintemm il-ħadd bi spettaklu fi Pjazza Teatru Rjal u Pjazza Kastilja. Għandna kunċert ta' World Music ġewwa Pjazza Teatru Rjal u immedjatament wara f'nofsinhar l-udjenza kollha flimkien mal-mużiċisti ser jimxu minn Pjazza Teatru Rjal sa Pjazza Kastilja fejn għandna dawn l-istrutturi minn artisti Franċiżi illi għal siegħa ser ikunu qegħdin jgħaddu minn fuq l-udjenza u ħajkun hemm mużika, pratikament ċelebrazzjoni li tagħla il-5 edizzjoni ta' Ziguzajk. Għat-tnedija tal-Festival Ziguzajk attenda l-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici li seta' japprezza l-impenn tal-organizzaturi u l-entużjażmu tat-tfal għal dan l-avveniment.